Ix-xogħol ta' restawr fuq it-torri ta' Dwejra Fawdex issa huwa komplut. Fuq dan it-torri sar xogħol estensiv ta' rinnovazzjoni minħabba li l-elementi naturali kienu naqru l-ġebel fuq il-parti esterna tat-torri. Apparti minn hekk ġew tranġati t-taraġġ ta' barra, it-taret tal-ħitan, filwaqt li fuq il-parti ta' ġewwa saru xogħlijiet elettriċi u ġew irranġati s-soqfa. Dettalji dwar il-proġett ħabru waqt żjara li saret mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo, il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Chris Bonnet flimkien mal-għaqda mhux governattiva din l-Art Ħelwa. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet spjega li permezz ta' dawn il-fondi l-poplu qed igawdi minn diversi fortifikazzjonijiet kostali storiċi. Huwa kompla jgħid li x-xogħlijiet fuq dan il-proġett partikolari swew madwar 235,000 euro, li minnhom 155,000 euro ġew minn fondi Ewropej. Hemm maħsub ukoll li jkomplu jsiru aktar minn dawn il-proġetti ta' restawr. Se naraw anke fil-ġimgħat li ġejjin fejn se nagħmlu sejħa biex ikun hemm iktar minn dan l-investiment fejn proġetti li salvagwardjaw il-heritage tagħna ikunu jistgħu jiġbdu aktar turisti. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clayton Bartolo saħaq li permezz tal-ħidma kontinwa tal-Awtorità tat-Turiżmu qed jiġi preservat il-patrimonju kulturali. Qal li proġetti bħal dawn joffru prodott turistiku diversifikat, b'enfasi fuq l-esperjenza holistika pożittiva li għandu jkollhom it-turisti li jżuru l-attrazzjonijiet li għandhom il-Gżejjer Maltin. Il-Ministru Clint Camilleri qal li dan it-torri se jkompli jsaħħaħ il-portafol tat-turiżmu kulturali f'Għawdex. Osserva li permezz ta' proġetti bħal dawn tissaħħaħ il-kompetittività tal-Gżira Awċija bħala destinazzjoni bil-possibilità li jiġu attrattati aktar turisti ta' kwalità.